It-tnejn il-President tal-Kummissjoni Ewropea bat ittra lill-President tal-Parlament Ewropew u magħha kien hemm il-garanzija li Tonio Borg qed jagħti għas-seba' talbiet tal-Ewroparlamentari fosthom li fil-kuntest Ewropew huwa ser jappoġġja attivament id-drittijiet tan-nisa. Fid-Dikasteru tal-Commissioner Designate Tonio Borg, fid-Dikasteru tas-Saħħa, dana fl-Unjoni Ewropea kif jaf kulħadd ifisser ukoll l-abort. Dana mhuwiex aċċettabbli. Meta kienet josem fi Breakfast News l-istess Pulicino Orlando qal li dak li ntalab biex jagħmel il-Viċi Prim Ministru huwa inaċċettabbli. So li l-Unjoni Ewropea li finalment hija suppost imsejsa fuq il-kunċett ta' diversità ma taqbilx mal-ħatra ta' xi ħadd f'kariga uffiċjali minħabba t-twemmin tiegħu. Imma biex aħna nagħtu messaġġ ċar li dana huwa ħażin, definitivament jiena li kieku kon flok l-Onorevoli Tonio Borg ma kont nifirma l-ebda forma ta' pledge umiljanti kif il-fatt tagħmel il-bieraħ. Tal-istess opinjoni kien il-kellim ewlieni tal-Oppożizzjoni għall-affarijiet barranin, it-tabib George Vella, li fl-ewwel reazzjoni tiegħu dwar l-aħbar ta' Tonio Borg huwa għalhekk. Jiena kieku kont I would have stood my ground, isma' dil-pożizzjoni ma se nifferma xejn ħadd ma firma xejn, għażluni ma tażlunix, dal-Commissioner li battilkom ma tridux nibqa' bla Commission. It-tabib Vella fakkar li meta tleġġemat ilu l-Kongress tas-Soċjalisti Ewropej approva r-riżoluzzjoni favur id-drittijiet tan-nisa, il-Partit Laburista kiteb li l-Partit tas-Soċjalisti Ewropej u għamilha ċara li huwa kontra l-abort. L-istess kellu jagħmel il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg għal George Vella. Hija l-pożizzjoni tal-Partit Laburista kif għaddielhom ċaru tont is-Soċjalisti di l-pożizzjoni tagħna aċċettaw taċċettawx affarijiet tagħkom imma aħna se nibqgħu. U nemmen li Tonio Borg f'din il-linja kellu jikteb. Sa dan it-tant sakemm tħanna l dan il-bulettin fil-Parlament Ewropew ma kienet ġiet ippreżentata l-ebda riżoluzzjoni dwar in-nomina ta' Tonio Borg. Bl-istess mod għadu ma ġiex deċiż kif is-Soċjalisti Ewropej ser ikunu qed jivvotaw fil-vot sigriet li ser isir l-erba' f'nofsinhar, għalkemm il-President tas-Soċjalisti Hans Swoboda qal li ser jivvota favur Borg. Tonio Borg għandu bżonn maġġoranza sempliċi tal-Ewroparlamentari biex in-nomina tiegħu tiġi approvata.